Il-kas fejn intalbu jittihdu passi brabta ma' numru gbir ta' direct orders kontra liġi ġi mil lokali ta' nadur, id-dur kollu kemmu ma' membri tal-istess familja. Il-Bord tal-Governanza Lokali talab li jittihdu passi kontra l sintku Charles Said u l-ex-segretarju eżekuttiv tal kunsill Lokali Rita Mifsuta Tart. Rita Mifsuta Tart miħaħat li f'oħt il-mara ta' Shadow Minister kris Said. Li jumbati s-sintku kien F'dan iż-żmien Charles Said li jiġi hooker Said ta' ammont konsiderevoli ta' direct orders kontra liġi. Tant li l-bord ta' governanza tal-Kunsilli Lokali ordna li jittieħdu proċeduri xirqa. Il-direct orders li nataw minn sajd u oħt il mara tal tal-ex-ministru għabżu sew il-limitu permess mill-liġi. Tant li fjannar li għadda, il-bord ġiva talba minant il-monitoring unit fiħdan il-Departiment tal-Gvern lokali biex investiga numru ta' pagamenti li kienu ġew effettuati mill-Konsil lokali tan-Nadur bejn is-snin 2012 u 2014. Kinem total ta' 20 pagament li nistabu li saru b'direct order u b'total li ammonta is 37,495 euro. Dan ammont sostanzjali kien jinvolvi kun sil wieħed biss. Mish sorpriza li rita mifsuta t-tart sostnit li dejjem kizbet l-approvazzjoni. Għallu tukoll li dejjem ridet taħdem ma sindku u li ma setax tmur kontra rida tijaw fil kazi li analizza l-bord, il-ksur ta' li minn dik li tider li kienet konfoffa bejn tal-familja derċar. Il-bord talab li d-Departiment tal-Gvern Lokali biex ikun aktar vigilanti.